prodott lokali, l-ewwel net inti taf dan kemm ilu maqtugħ. Il-prodott lokali aħna naqtawh minn filgħaxija u filgħodu neħdu s-suq. Jiġifieri iktar frisk minn hekk ma tistax tiekol. Dak il-prodott li jiġi minn barra għandu jumejn jew tlieta biss ġej. Jiġifieri jaħseb wara il-bidwi minn meta. U aħna nkunu nafu wkoll kemm nistgħu aħna kemm nistgħu. Ma nitfawx pesticida fuq il-prodotti tagħna jiġifieri jaqbel lilna u jaqbel lill-mara li se tixtri. Tipo l-lokali jux, il-lokali, inti taf dejjem x'inti tiekol aktar hu. Fem leja, il-prodott lokali u prodott tajjeb u apparti minn hekk huwa dejjem prodott ġenwin u wkoll tagħti support l-bdiewa Maltin biex da fl-aħħar mill-aħħar jkomplu jipproduċu materjal u xogħol tajjeb għalina għar-restorantiers u għax-xeffijiet. Nipprova nagħmel mezz li once, twice a week, nintaqa' mantida u mawistin. Apparti l-umma ħbib tiegħi l-sors li tal-prodott tagħhom huwa dejjem mill-aħjar. Rapport li għandna bejnietna huwa tajjeb ħafna, allura jsir bla ma rrid qabel ma mmur għax-xogħol niġi hawnhekk u nixtri l-ħaxix minn hawnhekk, niġi naqtaw flimkien. Jiena nemmen ħafna wkoll li sabiħ li tiġi fuq il-post taqta tara bajnejk il-prodott, speċjalment prodott lokali tajjeb. U minn hawnhekk niddeliverjaw għar-restorant u naħdmuh minn hemmhekk ġifier kunċetta farm to fork huwa kunċett li aħna nippruvaw insostnu li nkomplu naħdmu fuqu. Apparti minn hekk tiġi hawnhekk bla ma trid tistrih ukoll. Dan ix-xahar naraw ukoll piżelli friska fis-suq u kemm ukoll il-fuq frisk. It-tnejn li huma jistgħu jittieklu nejja u huma mogħbin bin-nutrijenti kif ukoll huma għolin fil-proteina veġitali. Il-kurrat frisk jista' jiġi msajjar pereżempju bil-mod flimkien ma' taħlita tal-basal abjad u viola u tew maħdar frisk. U ċertament tkun ippremjat bit-toma tajba ta' ikla friska. L-aħħar snin iktar aħna nipproduċu iktar peress li għandna iktar kumdità, pereżempju anke kif qegħdin taraw hawnhekk aħna nsaqqu bil-pajpijiet, jiġifieri kemm niftħu il-vit u l-ilma jmur waħdu qabel kienu kien il-bidwi kien ikun irid joqgħod hemm kemm tissaqqa kollha l-għalqa tiegħu. Allura bekk aħna iktar inħaffu illi naġlu fi x-xogħol tagħna.
bħal dan iż-żmien il-bdiewa tal-imġar jikunu qegħdin jippreparaw għall-festa frawli. Minħabba l-pandemija din is-sena, il-festa frawli mhix se ssir. Imma din id-data fil-kalendarju tal-festi tibqa fil-qlub tal-Maltin u Għawxin. Inroddu ħajr lill-bdiewa tal-imġar u l-ħidma tagħhom billi nażlu l-prodott lokal. U din is-sena niċċelebraw billi niklu l-frawli lokal ġodarna stess waqt dawn iż-żminijiet. Il-frawli titħawel f'Settembru biċċiet minna u biċċiet minna oħra titħawel f'Novembru. Imbagħad ikolna l-frawli anke f'Diċembru jekk it-temp jippermetti dejjem. Imma l-frawli imbagħad tibda taġġel fit-kabbir tagħha u tiżdied max-xahar ta' frar Marzu, April imbagħad dejjem tiżdied. Il-frawli fija ħafna xogħol. Il-bidwi meta tibda l-frawli moħħu ikun kważi fil-frawli biss. Għax irid joqgħod attent illi ma timradlux inaddafa qed tifhem għax aħna pereżempju l-iktar li noqogħdu attenti hu biex ma nitfawx pestiċida fuq allura jkun jeħtieġ illi innatfuha sikwejt u nżommuha nadifa. Allura dak għall-bidwi dak huwa biċċa xogħol illi żommu ħafna qed tifhem il-ħin kollu jrid joqgħod attent għaliha. Il-frawli tal-imġar għandha l-art tajba, l-ilma tajjeb, ix-xemx titla' kmieni fuqha. Apparentament dawk li żied affarijiet li jagħmlu għall-benna tal-frawli tal-imġar. Aħna personali naqtawha ġol-container, mhux dirett kif iniqek. Naqtawha ġol kaxxa, imbagħad naħdu għad-dar u nippakjawha waħda b'waħda biex żgur ma jkunx hemm ħsara ġo fiha. Imbagħad xi nippakjawha nġibu ilu hawnhekk biex ibiħha. Jew taħodha l-pitkalija skont il-bżonn li jkun hemm. Jien għandi ħafna kuġini u tzijiet kollha jkabru l-frawli. Ħafna minnhom ituni minna, nixtri minna jiena biex inbiħħa. Grezzja u Piju ċċelebraw il-50 anniversarju ta' żwieġ tagħhom fis-sena 1984. Imdawrin bit-tfal tagħhom u n-nepputijiet. Dannu tijaj. Uret narraba tijaw ux, tqassam bell-axwa kolla. Tiskanta kif kien jaħdmu kollu dak iż-żmien, għax laqqas ma kienarju ma kellu bħallu. Ma kienx jeżisti plastik, kienu jagħmluha mal-art, kien ikollhom ħafna ħsara, kien ikollhom ħafna razza rqiqa, ma kienx tikber bħal tal-lum. Mal-temp u hekk kollox kont rieħu. Il-familja tal-Plitt mill-Imġar kienu pionieri. Fis-sena 1978 żaru il-Belt ta' Ferrara ġo l-Italja biex jitgħallmu metodi ġodda tal-agrikoltura. Il-pjanta tkun kwalità minna tagħmilha kbira u jkun għadha tibda il-frotta s-sidla x-xitla tkun b'saħħitha. Allura ovvjament ħadd tagħmel frott sabiħ għax imbagħad xi tibda tagħmel ieħor tgħejja.
u ċekkina l-frutta. Mbagħad ngħinu daqsxejn, ftejna daqsxejn hu daqa' fertilizer għax dan bħal bniedem hu biex taħdem tissostni ruħek. U hekk il-frawla, imma meta tkun għadha b'saħħitha s-siġra, ovvjament li ħad tagħmelek frotta kbira sabiħa. Juri, illum iċandira saret mill-li taż-żebbieħ. Fejlt għajna ma' familja oħra tal-bdiewa, Antida u Stin Vella u l-ħabib tagħna Karl Zara. Rajna il-prodott lokal, passoltu infakarkom biex meta jista' jkun tażlu il-prodott lokal. Inselmilkom u nirringrazzjakom.